Waqt stqarrija ministerjali fil-Parlament it-tnejn filgħaxija, l-Prim Ministru Robert Abela spjega l-importanza u l-pożizzjoni ta' Malta dwar diversi suġġetti waqt is-Summit tal-Kunsill Ewropew fi Brussell li kien preżenti għalih fl-aħħar jiem. Dr. Abela tenna li waqt is-Summit Malta baqgħet tinsisti favur il-paċi, id-diplomazija u dialogu. Dan fi sfonda diskussjoni dwar il-gwerra fl-Ukrajna u l-pożizzjoni ta' Malta tibqa' waħda konsistenti dik tan-newtralità. Nies tista' biss tħares lejn din in-naħa tal-Kamra għas-serħan il-moħħ għax jafu li aħna ċari f'dak li ngħidu u nagħmlu u maħnis se nisselfu, maħnis se nisselfu biex nixtru l-armi u l-munizzjon. Għalina l-paċi, id-diplomazija u dialogu jibqgħu il-qofol tas-soluzzjonijiet dejjema. Fejn tidħol il-kompetittività u s-suq waħdin, il-Prim Ministru spjega li minkejja li ili żar stat membru tal-Unjoni Ewropea, Malta jeħtieġ ikollha aċċess indaqs għall-mediċini u dan bi prezz xieraq. Dan minħabba li pajjiżna flimkien ma' żewġ stati membri oħrajn għandu realtà ta' frammentazzjoni fis-suq intern tal-farmaceutika u saħaq li dan il-Gvern mhux se jħalli lill-pazjenti ibatu. Il-Prim Ministru tenna li tkellem ukoll dwar dak li jolqot lin-negozju l isfidi li qed jiffaċċjaw il-konnettività, l-industrija tal-avjazzjoni u l-marittimu. Sadan it-tant il-Prim Ministru spjega li matul il-jum tal-ħamis 20 ta' Marzu ħasem flimkien ma' mexxejja oħrajn għallaqa dwar is-suġġett tal-immigrazzjoni irregolari. Insista li minkejja ħadd ieħor mill-Partit Nazzjonalista prova jixħed lill-Gvern il-ħabs, pajjiżna rnexxielu jnaqqas b'mod drastiku l-immigrazzjoni irregolari. Dan minkejja wkoll li pajjiżna għandu pressjoni diretta minħabba l-pożizzjoni ġeografika tiegħu. Waqt din l-istqarrija ministerjali Dr. Abela aċċenna li avolja għal ħafna żmien Malta tħallit waħedha, illum il-ġurnata dwar is-suġġett il-maġġoranza tal-Unjoni Ewropea qed titkellem dwar riformi li huma bżonjużi. Dr. Abela qal li din il-ħidma hi kruċjali biex tingħata l-protezzjoni lil min verament ikun ħaqqu, iżda jiġi assigurat li dawk li ma ħaqhomx l-ażil ikunu jistgħu jiġu irritornati b'mod effettiv. Hawn innota l-attentat medjokri tal-Oppożizzjoni li dawwar kollox f'ballun politiku anke fuq suġġett tant sensittiv bħal dan. Pajjiżna dejjem kien għadu u se jibqa' minn ta' quddiem biex jiġġieled għat-tisħiħ tad-drittijiet tal-bniedem iżda biss fejn huwa meritat. U li hija meħtieġa riforma tal-imsemmija konvenzjonijiet li għadni kif għamilt referenza għalihom mhijiex il-fema tiegħi waħdi iżda wkoll tista' tgħid ta' kull min jifforma parti minn dak il-grupp illi semmejt aktar qabel. Kulħadd tkellem jew l-maġġoranza tkellmet dwar il-ħtieġa li dawn il-konvenzjonijiet jiġu riformati illum qabel għada fejn jidħol is-suġġett tal-immigrazzjoni irregolari.